Ex-xufieru kanvażer tas-segretarju parlamentari NDLU mistenni jitressa il-qorti akkużat bl-involviment tiegħu fir-rekit tal-benefiċċji soċjali. F'dak li qed jitqies bħala każ ta' kriminalità organizzata, Roger Agius, il-kanvażer tas-segretarju parlamentari fih dan l-uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru u ex-whip tal-Grupp Parlamentari Laburista, mistenni jkun mixli b'lista twila ta' akkużi fosthom ħasil ta' flus. Flimkien miegħu se jkun qed jitressa wkoll it-tabib tal-familja u ex-deputat Laburista Silvio Grixti fl-irwol tiegħu f'din il-kriminalità organizzata. Rapporti fil-ġurnal Times of Malta jindikaw li l-evidenza kollha turi li Grixti provda dokumenti folots lil persuni ġeneralment ġejjin mill-lokalitajiet meqjusa bħala Fortizza Laburista bilan li jirċievu madwar 400-500 euro fix-xahar għal diżabbiltajiet illi ma kellhomx. Inizjalment Agius kien kanvażer ta' Silvio Grixti nnifsu qabel ma kien ordnat jgħin lill-NDLU fl-aħħar elezzjoni ġenerali wara li Grixti kien arrestat u rriżenja mill-Labor 3 xhur qabel elezzjoni. Ironikament kien NDLU li nnifsu li ħapost Grixti fil-Parlament meta kien il-Prim Ministru Robert Abela illi għażlu biex ikun il-kandidat idoneju għal co-option mal-qbija tad-deputati tiegħu. Sussekwentament Roger Agius ingħata position of trust mas-segretarjat ta' NDLU. L-istess segretarju parlamentari sena ilu kien insista li huma kellu ebda idea bla legat abbuż li kienet iwettaq ix-xufier tiegħu b'Agius jirriżenja minn dan l-impjieg ftit ta' żmien wara. Apparti l-fatt li qed jiġi akkużati li aġevola lil numru ta' persuni biex jibbenefikaw minn dan l-abbuż, huwa qed jiġi suspettat ukoll li saħansitra hu stess sostna li kienet isofri minn xi diżabbiltà severa, ironikament waqt li kien qed iservi bħala xufier ta' NDLU.